F'temp tipikament xitwi ta' lejlet il-milied fi Pjazza San George is-Sibt filgħaxija, l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż għaddew l-awguri tagħhom għall-milied lill-poplu Malti u Għawċi waqt li kienu qed jieħdu sehem fil-kampanja Milied Flimkien 2013 biex inġabru fonti għal Malta Community Chest Fund. Fl-aħħar awguri tiegħu bħala President ta' Malta, il-President George Abela qal li t-tema prinċipali tal-milied huwa l-ferħ. Qal li f'dawn iż-żminijiet ta' festi għandna nfittxu l-ferħ intern u mhux biss il-ferħ materjali. Il-ferħ tar-rigali, mhux il-ferħ superfiċjali, imma l-ferħ intern li ġej minn ġewwa. Ħafna drabi aħna nfittxu l-ferħ materjali, nfittxu l-ferħ ta' madwarna li nistgħu insibuh u nġibuh ġofina bil-flus, bix-xalar, però ma nfittxux l-iktar ħaġa bażika li dan kollu ma jistax itik il-ferħ jekk l-ewwel inti ma jkollokx il-ferħ fik innifsek. Il-President irringrazzja lill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż għal messaġġ ta' tifħir li għaddew għall-Presidenza tiegħu filwaqt li awgura lis-suċċessur tiegħu għall kariga li se jokkupa minfloku. Fil-messaġġ tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li s-sabiħ tagħna l-Maltin huwa t-turija ta' solidarjetà ma' dawk fil-bżonn. Il-Prim Ministru fisser li dan huwa l-iktar żmien importanti tas-sena fejn il-poplu Malti juri l-ġenerożità tiegħu fl-istrina. Semma kif bil-fondi li nġabru mill-istrina, il-Community Chest Fund tkun tista' twettaq ix-xogħol u tkompli tgħin lil persuni morda li jibgħatu b'mard serju. Qudiemi kull ġimgħa bħal sajjetta fil-bnazzi sitwazzjonijiet ta' persuni illi jkollhom kundizzjonijiet mill-aktar rari tibda tgħid imma possibbli f'popolazzjoni żgħira bħal tagħna naqra inqas minn 500,000 ruħ. Jkollok kundizzjoni li biex persuna tagħtija iċ-ċans li tibqa' ħajja din għandha bżonn 5,000-10,000 euro fil-ġimgħa inkella tmut. U hemmhekk jidħol flimkien mal-flus ta' min iħallas it-taxxa xi huwa d-dover tagħna li ma nħallux in-nies jmutu. Hemmhekk tidħol il-Community Chest Fund. Il-Prim Ministru ringrazzja wkoll il-President ta' Malta George Abela fejn qal li f'dawn il-5 snin li ilu President irnexxielu jdaħħal enerġija fil-Presidenza tiegħu. Żgur illi il-President Abela u s-Sinjura tiegħu naqxu post importanti ħafna f'qalb il-Maltin u l-Għawċin u minn hawnhekk nirringrazzjahom tal-ħidma kbira li għamlu f'dawn il-5 snin illi għaddew. L-Arċisqof ta' Malta Paolo Cremona fil-messaġġ tiegħu qal li żmien il-milied iġib miegħu l-imħabba li trid tkun fil-qalb u mħabba sempliċi. Fil-messaġġ tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li f'dawn iż-żminijiet għandna naħsbu f'dawk li mhux se jgawdu l-milied flimkien u mal-qraba tagħhom. Fit-tmiem ta' din l-attività il-Prim Ministru Joseph Muscat u Martu Michel iltaqgħu man-nies preżenti li nġabru fi Pjazza San George.